Waqt dibattitu immexxi mill-preżentatur John Mallijan, diversi studenti mill-Università ta' Malta ħarġu jikkritikaw b'saħħa lill-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima dwar l-istat tas-sistema edukattiva. Bil-mistoqsijiet tagħhom iqajmu tħassib serju dwar il-kurrikulu skadut, ippjanar strateġiku mhux ċar u l-ispazju limitat għal partiċipazzjoni ġenwina taż-żgħażagħ fit-tfassil tal-politika. F'waħda mill-votazzjonijiet li saret bejn l-istudenti fis-sala Sertem Iżammejt, John Mallija staqsa jekk huma hux inkwetati li jistgħu jiġu mċaħda minn opportunitajiet jekk jesprimu kritika pubblika lejn xi politiku, fejn 73% tal-istudenti ivvotaw iva. Bil-Ministru Clifton Grima jisħaq li dan il-numru qed jinkwetaħ. Kemm taħseb li jista' jkun tiġi mċaħħad minn xi opportunità jekk tesprimi kritika pubblika lejn xi politiku Malti? Mhux tgħidilna inti. Sembel il-qod ngħidlek jien. Clifton, inti persuna diretta ħafna diretta. Għalfejn din ma tixfeġivieri. Mela, 73% Clifton. Ġifieri 3 ma nkun 4 din jgħidu li jekk ikun politiku jdejqu saqsuh. Għax jibżaw li jiġu imċaħda minn xi opportunità. Ma nafx. Waqt ix-xandira ta' din l-edizzjoni ta' Il-Gazin kien hemm panel varju li kien jinkludi edukaturi, studenti u l-Ministru Grima nnifsu. Studenti universitarji ħatfu l-opportunità biex jistaqsu direttament lill-Ministru dwar ir-relevanza tal-kurrikulu attwali, filwaqt li argumentaw li dan jonqos milli jipprepara l-żgħażagħ għar-realtajiet tad-dinja tal-lum. Huma saħqu kif il-kurrikulu huwa imwaħħal f'qafas postkolonjali li ma jirriflettix l-ħtiġijiet ta' soċjetà moderna u demokratika, filwaqt li sfidaw lill-Ministru biex jiċċara il-viżjoni fit-tul tal-Gvern għall-Edukazzjoni. Il-Ministru Grima wieġeb billi semma riformi riċenti u investiment fl-infrastruttura tal-edukazzjoni, iżda ma tax dettalji ta' pjan nazzjonali komprensiv li ħares il-qudiem. It-tweġibiet tiegħu ħallew diversi studenti mhux sodisfatti u għanqlu aktar mistoqsijiet dwar jekk il-Gvern hux verament jisma' liż-żgħażagħ. Mument kruċjali wasal meta għalliem tas-sekondarja tkellem mhux biss dwar il-politika edukattiva iżda wkoll dwar l-ostakli burokratiċi li affaċċjaw l-edukaturi li jixtiequ jitkellmu pubblikament. Jiena biex ġejt hawnhekk illum kelli bżonn l-approvazzjoni tal-kap tal-iskola, tal-prinċipal tal-kulleġġ, tal-Direttur Ġenerali tad-DGES u saħansitra l-Permanent Secretary. U kienet jagħmel referenza għaċ-ċirkolari maħruġa mill-Ministeru tal-Edukazzjoni li titlob lill għalliema jissottomettu tal-bit formali qabel ma jidħlu f'dibattitu pubbliku. Il-direttiva ġiet ikkritikata ħafna bħala forma ta' ċensura istituzzjonali, speċjalment mill-Ombudsman li kkundannat dan iċ-ċirkolari din il-ġimgħa stess.